L-assistenza kollha tal-Malta Enterprise din is-sena li tinkludi l-iskema tal-Covid Wage Supplement flimkien ma' għajnuniet bħal dawk tar-rifużjoni fuq il-kontijiet tad-dawl, l-iskema tat-teleworking u l-liv tal-kwarantina sa Diċembru ammontat għal madwar 680 miljun euro. Dan ħabbru l-Kap tal-Malta Enterprise Farrugia waqt konferenza tal-aħbarijiet li fija ingħata rendikont tal-ħidma tal-Malta Enterprise tul is-sena 2021. Sa Diċembru għall-iskema tal-Covid Wage Supplement biss intefqu 653 miljun. B'din l-iskema Malta Enterprise assistiet iktar minn 17,000 negozju, self-employed u kumpaniji żgħar u ta' daqs medji u kbar li jissarvu f'madwar bażikament paga lil 105,000 impjegat illi jaħdmu ġewwa Malta u allura dik l-assistenza marret direttament għand il-ħaddiem. Huwa fakkar kif din l-għajnuna ġiet estiża sa Jannar li ġej għal dawk l-ar milquta mill-pandemija. Farrugia aċċenna wkoll għal għajnuna f'diversi skemi oħra tal-Malta Enterprise tul il-pandemija. 5,000 negozju gawdew mill-iskema ta' għajnuna ta' rifużjoni tal-kirjiet li bejniethom ħadu aktar minn 13 miljun euro f'assistenza. Intefqu wkoll 9 miljuni għall-iskema tal-liv tal-kwarantina. Sa dan ix-xahar rajna madwar 16,000 applikazzjoni. U l-assistenza illi tajna leħqet id-9 miljuni sa issa. Ovvjament din hija skema illi għadha miftuħa u qed inkunu qed nassistu l-businesses illi l-ħaddiema tagħhom ikunu qegħdin kwarantina permezz ta' assistenza diretta fuq il-paga ta' dawk il-ħaddiema li jkunu qegħdin id-dar bi kwarantina. Għall-iskema ta' rifużjoni tal-kontijiet tad-dawl li għadha fis-seħħ kienu eliġibbli madwar 6,000 applikant u nħarġu aktar minn 7 miljun euro f'assistenza. Għall-iskema tat-teleworking kienu eliġibbli madwar 4,000 impjegat u nħarġu aktar minn miljun euro biex jassistu lin-negozji jħaddmu s-sistemi biex isir xogħol mid-dar. Il-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli rrimarkat kif matul l-ar tal-pandemija il-Gvern wieħed li mhu se jħalli lil ħadd waħdu u kien bekk li issa kompla jistendi l-iskema tal-Covid Wage Supplement sal-aħħar ta' Jannar. Hija fakret f'għajnuniet oħra li tħabbru din is-sena fosthom l-estensjoni biex aktar negozji igawdu minn sussidju li jkopri nofs il-kirja tagħhom li tintuża għal ħażna. Dan speċjalment quddiem il-kriżi globali tal-prezzijiet tat-trasportazzjoni. Quddiem din l-isfida u oħrajn bħal dik taż-żieda fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fuel, il-Ministru qalet li Gvern Laburista qed jibqa' jkun ta' għajnuna. Madwar iż-żona euro, pereżempju, il-prezz tal-elettriku sa tmiem Novembru żdied medja ta' 18%. U fi Spanja l-prezzijiet żdiedu anki b'47%. Però dan mhuwiex il-każ għan-negozji u għall-konsumaturi Maltin u Għawċin. U dawn l-affarijiet juru kif fi żmien eċċezzjonali bħal dawk li qegħdin ngħixu fih illum jirrikjedu setta miżuri differenti li waslu biex minkejja l-pandemija Malta għandha l-anqas ammont ta' nies qiegħda fl-istorja ta' pajjiżna.